Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li r-riżenja ta' Justyne Caruana mill-Ministru Għawdex hija eżempju ċar u konkret tal-livell ta' etika li huwa mistenni mill-politiċi f'pajjiżna. Dr. Abela għal dan f'kumment lill-ġurnalisti fit-tmiem is-seduta parlamentari tat-Tnejn filgħodu li matula ħabbar li kien aċċetta l-ittra ta' riżenja ta' Justyne Caruana minn Ministru. Dan wara rapporti fil-midja fejn ngħad li żewġa siefer ma' Yorgen Fenech fi żmien meta kienet jitqies bħala persuna t'interess fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Illum tajna tajna eżempju ċaru konkret tal-livell ta' etika illi huwa mistenni. Bi kliem ċar, il-Prim Ministru żied jgħid li dan il-livell ta' etika se jkun qed jistenneħu wkoll mill-Kap tal-Oppożizzjoni li dwaru hemm akkużi gravi ta' ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni u mid-deputati tiegħu. Nittama li jieħu l-eżempju, nittama li juża l-linja ta' etika li użajna aħna miegħu innifsu mad-deputati tiegħu se nkun qed insisti li dak huwa l-istandard il-ġdid illi jridu nimxu miegħu u se nkun qed nistiednu anzi qed nistenna li hu jimxi bl-istess linja ta' etika u governanza tajba. Mistoqsi dwar diversi allegazzjonijiet li deru fil-midja, Dr. Abela sostna li kif diġà ddikjara l-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri, l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija għandu jagħmel kull indaġni li hija meħtieġa. Sostna li dawn huma deċiżjonijiet li jrid joħodhom l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija u mhux il-Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.